F'ċerimonja fil-preżenza tal-President Miriam Spiteri de Bono, Charmaine Gallia ħadet il-ġurament bħala imħallef ġdid tal-Qrati Superjuri fil-waqt li Franca Ġordimajna, Patrick Valentino u Claudio Zammit inħatru maġistrati ġodda tal-Qorti Inferjuri. Waqt din iċ-ċerimonja l-President de Bono ferħitilhom ta' din il-ħatra fejn sqarret li dawn il-ħatrit iġibu magħhom biżijiet kbar li xi drabi ikunu ikbar mill-prestiġju. Hija saħqet li huma għandhom jixtarru sew il-ġurament tal-ħatra u jimxu miegħu waqt mirjietom. Fil-waqt li tennit il-ġurament tal-Kostituzzjoni fisser li huma saru servi tal-poplu. Il-President Miriam Spiteri de Bono fakret li l-qorti huwa wieħed mill-pilastri importanti immens għad-demokrazija. Ftit momenti wara l-ġurament, il-Maġistrat Claudio Zammit qal li aktar ma jgħaddi iż-żmien aktar qed issir evidenti li l-ġudikatura għandha rwol importanti li jsawwar il-pajjiżna u wieħed li se jkun qed jaħdem b'imparzjalità. Patrick Valentino wieħed li jaħdem devozzjoni u lealtà lejn il-ġurament fil-waqt li Franca Ġordimajna wedet li taħdem b'integrità, onestà, responsabilità u serjetà. Dan fil-waqt li ringrazzjat il-President Miriam Spiteri de Bono u l-Prim Imħallef Market Kuti. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm ukoll il-Prim Ministru Roberta Belo u l-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard.